Il-ħaddiema kollha tal-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità se jaraw titjib sostanzjali fil-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom permezz ta' ftehim kollettiv li kien iffirmat il-ħamis bejn is-CRPD u l-Unjen ħaddiema Mogħdin. Fost dan it-titjib li se jgwadanjaw minnu 30 ħaddiem hemm żieda fil-paga għall-iskali kollha, introduzzjoni ta' lif speċjali għall-istudju relatat max-xogħol jew il-qasam tad-diżabilità u aktar opportunitajiet ta' progressjoni fil-karriera fih dan il-Kummissjoni. Id-direttur tal-Union ħaddiema Mogħdin Jesmond Bonello qal li dan il-ftehim mhux biss huwa ammirat li jtejjeb il-post tax-xogħol tal-ħaddiema iżda qed iħares ukoll lejn ħajjithom u l-ġejjieni tagħhom. Ma ħares biex lejn iżidiet fis-salarji imma rajna numru ta' kondizzjonijiet oħra li tejbu lill-professjonalità ta' dawn il-ħaddiema u jekk inti fl-aħħar mill-aħħar ma tinvestix fil-manpower mhux se tkun f'pożizzjoni tagħti l-aħjar output f'dan il-qasam. Il-Kummissarju Oliver Scicluna laqa dan il-ftehim u qal li n-negozjati ħadu madwar sena u nofs. Fakkar li l-ħaddiema mhux se jibbenefikaw minn dan il-ftehim, iżda wkoll mill-ftehim kollettiv għas-settur pubbliku li ġie ffirmat ftit xhur ilu. Li naraw iżjed saħħa tingħata lill-impjegati tagħna, anki jiena bħala persuna li mmexxi l-Kummissjoni naħseb hija importantissima. Anki biex nattiraw ħaddiema ġodda biex jibdew jaħdmu mal-Kummissjoni. Jiġifieri l-Kummissjoni llum il-ġurnata għandha bżonn iżjed ħaddiema professjonali, naħseb irid ikun hawn kundizzjonijiet li jkunu iżjed xierqa u iżjed deni. Intant, is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius De Celis qal li ftehim bħal dan juri li l-ħaddiema mhumiex biss numru, iżda dejjem qed naraw kif għandhom jingħataw iktar opportunitajiet fosthom dawk ta' tagħlim. Is-Sur Agius De Celis qal li jinsab konvint li iktar mal-ħaddiema jingħataw taħriġ u kundizzjonijiet xierqa iktar dawn se jagħtu servizz tajjeb bris il-persuni b'diżabilità.